Natasha Galja hija om ta' 29 sena li għandha t-tifel tagħha ta' 8 xhur li ilu 3 xhur fl-isptar Mater Dei għall-kura. It-tifel ta' Natasha għandu bżonn jintbagħat l-Ingilterra għall-operazzjoni fi Grizmej, iżda sa dan it-tant qed jinżamm f'Mater Dei għall-osservazzjoni u kura. L-omm ilha dawn l-aħħar 3 xhur tissielet mal-awtoritajiet biex kif inhu dritt tagħha tieħu l-mediċini li tagħti lit-tifel tagħha mingħajr ħlas sakemm it-tifel jibqa' rikoverat Mater Dei. Iżda lil kull min kelmet dejjem ġabilha xi skuża u kellha tħallas ta' kull xahar għall-mediċini. Saqsejthom u qalu li pruvaw idawru li bħal speċi klim. L-ewwel għax irid ikun pazjent u mbagħad għax għedtilhom li huwa pazjent qalu li jrid ikun konstipat, mbagħad għax għedtilhom konstipat qalu li ma nistgħu nagħmlulek xejn bħal speċi m'hemmx għal xiex nistgħu ntuwilek il-mediċina. Ta' kull xahar il-mara jkollha tonfoq mal-50 euro fuq il-mediċini Dulforak u Azac Maps. Kif ukoll injezzjonijiet oħra li jiswew 65 euro l-waħda. Li laqjat pazjent nimmaġina ma tkomplix titkisser mhux ikomplu jkissruk. Għax jiena għalija tikissruni. Forsi mhux jiena biss naħseb għaw iktar bħali. Il-mara minkejja li sostni l-awtoritajiet tas-saħħa minn xejn turi l-apprezzament tagħha lejn l-istaff tal-Mater Dei. Mhux minn naħa tan-nurses għax in-nurses vera m'għandix ingerger minnhom għax jippruvaw jaqduni minn kollox. U anke t-tobba u l-professuri. Għax kieku bħal ma kienx lajnuna tan-nurses għalija naħseb ma nafx imma imnalla kienu huma.